Kif il-ħajja issa tirritorna lura għan-normal bil-ġimgħa dedikata għall-Pulizija tasal fit-tmiema nersqu l-bot mill-kliem ħelu u l-bċejjeġ promozzjonali l-uffiċjali jkollhom jibqgħu jaħdmu f'ambjenti substandard. Sostnit dan il-Malta Police Union fi Sqarrija fejn insistiet li l-membri tal-korp qed jistħu joffru s-servizzi tagħhom lil persuni li ġejjin minn kull strata tas-soċjetà f'binjiet illi mhumiex xierqa. Bħal fost oħrajn il-kundizzjoni prekarja li tinsab fiha l-Assa tal-Pulizija ta' San Ġiljan. L-MPU spjegat li l-korp jinsab fit-tielet sena ta' strateġija li suppost kellha tkopri 5 snin strateġija illi sissa l-Unjen saħet illi ma waslet għal-imkien għajr policies illi ġabu kaos totali fid-dipartimenti. L-Unjen saħet illi għadhom mhux jaraw pjanijiet sabiex fost oħrajn il-binijiet tal-korpi kif ukoll l-ases jingħataw rinnovazzjoni xierqa sabiex verament ikunu binjiet ċempju ta' awtorità, iżda minflok komplet l-MPU jisom djar tal-waħx. L-MPU saħet illi l-uffiċjali jispiċċaw qattaw 12 sija f'ambjent u kundizzjonijiet mhux xierqa fejn il-motivazzjoni tisparixxielek f'ħakkatajn. L-Unjen appellat sabiex isir studju mill-aktar fis kif komplet illi laqa żeba mal-ħajt bidla fl-slogans u tibdile tal-imwejjed ċertament illi mhux se jbidlu l-ambjent. L-MPU saħet illi l-assist tal-Pulizija għandhom ikunu mamra b'dak kollu meħtieġ, inkluż staff room u changing rooms. Minkejja din ir-reazzjoni kontinwa mhux biss mill-MPU, iżda anke mill-POU fejn qed jappellaw kontinwament għal kundizzjoni ta' ħjar għall-Pulizija, Net News tkellem mal-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gavari rigward din is-sitwazzjoni iżda fil-waqt li ringrazzjahom tal-ħidma tagħhom tweġiba kienet kemm xejn xotta. Jiena mal-unions niltaqa' l-korp tal-Pulizija niltaqa' b'mod regolari mal-unions u diskussjonijiet isiru fil-fora adattati. Grazzi. Fil-waqt illi minkejja l-appelli u d-direttivi tal-Pulizija skont is-Segretarju Parlamentari fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru u ex-membru tal-Korp, Andy Ellul, għal-Gvern il-Pulizija m'għandhomx problemi. Unions dejjem jipprovaw jipproteġu lin-nies tagħhom, però ma naħsibx li l-Korp tal-Pulizija għandu xi problema. Francesco Gatania għal Net News.